Fis-settur tas-saħħa, il-Gvern se jkompli jinvesti b'mod qawwi kif se jiġu votati flus għal apparat ġdid li kapaċi jagħmel operazzjonijiet b'sistema robotika, speċjalment fil-qasam tal-onkoloġija. Punt notevoli ieħor fil-budget imħabbar fil-Parlament huwa dak fejn il-Gvern se jintensifika l-investiment fil-kura primarja li tnaqqas pressjoni żejda fuq Mater Dei. Wara ċentru reġjonali fin-nofsinhar ta' Malta, issa mistenni jinħoloq ieħor għat-tramuntana tal-pajjiż. Il-Gvern sema wkoll l-Isptar Monte Carmeli li se jkompli għaddej minn tiġdid jitfit mal-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa Mentali. Dan apparti l-impenn għax-xiri ta' mediċini ġodda fosthom dawk tal-qalb, ċirkolazzjoni, tal-kanċer, mart tal-ġilda u anki dak rari. Għal dawk li jelbu l-ġlida tal-marda tal-kanċer b'suċċess, il-Gvern se jindirizza wkoll il-bżonnijiet tagħhom b'att ta' servizzi li se jintroduċi. Intant dwar l-edukazzjoni, il-Gvern se jestendi l-użu tat-tablets b'xejn fil-klassi. Konxu mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li rimarka kemm it-tablet serva ta' għodda utli għat-tagħlim, mis-sena d-dieħla se jidħol proġett pilota biex l-użu tat-tablet issa jibda jintuża fl-iskejjel medji sekondarji, jiġifieri fis-7 u 8 sena. Dan isegwi dak li hemm sa issa fejn tfal mir-raba' sa 6 sena fil-primarja għandhom it-tablet jikkumplementa t-tagħlim fl-iskejjel. Il-Gvern se jkompli wkoll jimmodernizzar l-iskejjel Maltin u Għawċin. Apart il-ftuħ tal-iskola primarja l-ġdida tal-Qawra, il-Gvern huwa impenjat li matul is-sena d-dieħla jibdew ix-xogħlijiet fuq il-bqija tal-blokok tal-iskola taż-Żejtun. Da filwaqt li tinbena s-sala li qatt ma kien hemm fl-iskola sekondarja ta' Santa Luċija u anki jibdew it-tejjiet tal-bidu tal-iskejjel primarji tal-Imsida u dik tar-Raba' Għawdex. Jikkumplementa mal-immodernizzar u t-tisbieħ tal-iskejjel mis-sena skolastika li bdiet il-Gvern kompli jagħti trasport b'xejn lill-istudenti kollha fl-iskejjel kollha, inkluż dawk tal-Knisja u indipendenti. Aparti tnaqqis ta' konġestjoni tat-traffiku u dak ta' tniġġis fl-arja, din il-miżura se terġa' tara lil familji jifrankaw medja ta' 700 euro fuq kull wild. Il-Gvern se jivvota wkoll ma' 7 miljun euro fl-infrastruttura tal-Università u anki tal-MCAST biex l-istudenti jkollhom faċilitajiet aħjar fejn jiżviluppaw il-ħiliet akademiċi u vokazzjonali tagħhom. Dan apparti li fl-2020 mistenni jibda x-xogħol tal-bini ta' kampus ġdid tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi fi Smart City. Dan biex ilaħaq ma' domanda qawwija ta' studenti li kull sena qed jażdu l-ITS biex jistudjaw fih u bekk il-qudiem isibu xogħol tajjeb fil-qasam turistiku tal-ospitalità. Fl-Università ukoll se jsir investiment ta' teknoloġija avvanzata bħal blockchain u dan wara li Malta kienet l-ewwel pajjiż li tiċċertifika programmi edukattivi f'dan il-qasam teknoloġiku. Fil-budget il-Gvern ma nisix lanqas it-tisjieħ ta' lingwa Maltija, iżda anke se jinċentiva żgħażagħ Maltin jistudjaw lingwa barranija f'pajjiż ieħor. Fil-fatt dawk li jistudjaw barra mill-pajjiż anke fi programmi bħal tal-Erasmus jistgħu jirċievu sa 850 euro jekk jistudjaw lingwa barranija f'pajjiż ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.